Jiena ser nikkontesta fuq il-11 il-distrett, jiġifieri Ħattart u l-Mosta, dak kien diġà l-ewwel distrett tiegħi u llum nista' nikkonfermalek allura la staqsejtni li t-tieni distrett tiegħi din id-darba ser ikun it-12 il-distrett, jiġifieri in-Naxxar, San Pawl il-Baħar u l-Mellieħa. This is not about me. Hija ferm u ferm ikbar minni. Forsi Joseph Muscat iħobb l-spotlight fuq u biss, u forsi u iwiegħed kollox lil kulħadd, però ħaġa waħda li huwa m'għandux u ma jista' qatt iwiegħed. L-integrità u l-onestà. L-ewwel deċiżjoni tiegħi naturalment hi li nordna investigazzjoni serja, indipendenti fl-allegazzjonijiet illi qegħdin naffaċċjaw b'mod partikolari bħalissa. Il-Prim Ministru u naturalment marbut ma' dik kummissarju tal-Pulizija ġdid. L-ewwel partit aħna li għamilna politika speċifika fuq il-ħwienet u il-in minn hekk lis-self-employed u lin-negozji żgħar qed ngħidulhom aħna naqsulkom it-taxxa bi gvern nazzjonalista li żviluppaturi illi jagħmlu proġetti illi huma sostenibbli mhux tal-li jibqgħu tal-li nżiduhom permezz ta' riġenerazzjoni ta' żoni kbar residenzjali li huma dilapitati permezz tal-infrastruttura illi dan il-gvern l-infrastruttura abbanduna lill-iżviluppaturi għattilhom u qed nagħmilhom ċara miegħi tistgħu taħdmu. Kull kuntratt negozjat minn Keach Kembri u Konrad Mizzi qed nagħmilha ċara li dejjem qistu bħala suspettus. Dawk jiġu iva investigati. Kull kuntratt u dak jinkludi allura tal-isptarijiet. Lill-Lawċin jien diġà għamiltilhom ċara li l-isptar tagħhom nerġa' nagħtih lill-Lawċin. Għandek whistleblower, għandek persuna illi rat bajnejha. Illi rat bajnejha. Jiġifieri ara tieħux lil Joseph Muscat at face value meta jgħid li mhix tiegħu, meta għandek persuna li rat bajnejha sewwa għax tinsiex illi permettili. Għaliex li kieku tara l-Joseph Muscat li ħajkun fit-tieni nofs dan il-programm, kif tara lilu tajt temnu dan jikkonvinċini. Imma mhux meta issa taf xi sarraf lil min tafu tistaqsix għalih.